Il-protagonisti tal ħarsena sena un-ofs ta' pandemija il-frontliners, il-paramediċi u membri tal-forzi tal-ordni. Intisew l kollox mill budget ta' Roberta Bela minn Kejjan il-koll nafu li dawn il-ħaddiema għadu maddej mil-moment ta' prova. Sosna dan il-kellim għal-internu sigurta nazjonali Beppe Fenekadami Kadami konferenza tal aħbarijiet it fil indirizzata fl imkim għal-kellim gvern lokali Karl Guder fejn saħe il-gvern ġdijt nazjonalista jirġaj il-kort tal sabiex verament kull-uffiċjali kun gburi bla ma li servi billi tintem l-era tal-impunita. Tara kif il-deputat nazjonalista sista l-gvern tal-Labor wassal sabiex il-membri tal-korp ikunu demoralizzati minħabba li kellom ex-komissarju tal-Pulizija illi spiċej konfoffa ma' nies illi bximot kellom xjaqsmu ma' l-assassinju ta' Dafne Karwana Galizja u assistenti komissarji li komplowi kattru l-impunita f'pajizna. Beppe Fenekadami saħa illi anke fi klim l-ombudsman taħt gvern tal-Labor ma' natawx promozjonijiet lil min ħakku sabiex komplu jilabu l-loba maħmuġa detta minn Kastilja. Għad differenza ta' dan kollu l-Partit Nazjonalista jwiet t-tjib fil-kondizjoni taxxol li <Swn> jirriflettu s-situazzjoni soċjali prezenti fostom zida fl-ingaċ ta' uffiċjali ġodda. Għanna gvern illi jiet jisċaxħa. Jiet jisċaxħa billi ma jingaġġax bizzejiet pulizija fil-korp tal-pulizija. Bizzejiet najt illi fl-axħar sena u disaxur tel u ma 300 membru fil-korp tal-pulizija u minn ġew sostitwiti bis bikftit iktar għal kull tlet persuni li spiċċaw temmow l-ingaċ tagħhom fil-korp tal pulizija l-lum għanna situazzjoni fejn ġew ingaċġati persuna għada. Għan li għvern ġdijt nazjonalista jgħati koll il-forzi armati e kif għatt ma kellna situazzjoni li għandna l-lum fil-għad li saħ ukoll koll li anke l-gwardjani tal-ħabs għandhom zon kull sosten kawza ta' situazzjoni prekarja il-li prezentament il-ħabs jinsab minħabba minħabba innu għasta mer merfuħam il-ministru Bajren Kabilleri. Kal-guder minħati għaw sosna li u element pozittiv. Il-gvern laburista meċa fuq il-proposti tal-partit nazjonalista. Ġifiri li kunem community policing, Iżda insista li hemm il li din tkun imsaħħa u prezenti fil-lokalitajiet kollha. kollu deputat Nazzjonalista saħa il-li da ma jfissirx li jenal u l-assista l pulizija f'numru tal-lokalitajiet palma huwa qed iseħħ issa Fil-waqt li spjega li f'pajjiżna ma hawnda sinjal ta' eżistenza ta' Green Wardens, Karl Guder qal li hemm il li jiġu msaħħa l-Kunsilli Lokali. Fil-waqt li fakkar kif issa l-Kunsilli spiċċaw jokorbu l leża għal-gwardjani. Għal-għastantu għansista li għvern ġdijt nazjonalista jassigura il-gwardjani lokali jena taw kondizjoni jittaxxu li li jixra ilom Tahriċ kontinwu kifu kol li il-resident ikun moqdi b L-importanti ija un-temda il-li konna sistema il-li verament taqdi il-residenti tana u taħdi fil-ħin. Francesco Catania, Alnet News.